Il-qraba ta' John Paul għandhom dritt ikunu jafu l-verità, fallejna lil John Paul u lill-familja tiegħu. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet jikkummenta dwar il-fatt li l-Prim Ministru qed jibqa' jirreżisti li ssir inkjesta pubblika dwar din it-traċedja li xxukjat pajjiż sħiħ u li ħażet il-ħajja taż-żagħżugħ John Paul Sofia f'Diċembru li għadda. Fis-seduta tal-erba' meta wieġeb għall-mistoqsija li għamillu d-deputat nazzjonalista Jerome Caruana Cillia, il-Prim Ministru Robert Abela qal li mhux se jkun hemm inkjesta pubblika dwar dan il-każ. Bernard Grech min-naħa tiegħu qed jistaqsi x'jrid jaħbi Robert Abela u lil min qed jiddefendi. Dan għaliex s'issa l-ebda persuna għadha ma ġiet akkużata brabta ma' dan il-każ li seħħ xahrejn ilu. Iż-żagħżugħ ta' 20 sena tilef ħajtu b'mod l-aktar traġiku fit-3 ta' Diċembru li għadda meta ġarraf bini f'Kordin. Il-katavru taż-żagħżugħ kien instab 15-il siegħa wara u ħafna għadhom qed jistaqsu għalfejn John Paul kien fil-binja għaliex hu ma jaħdimx fil-kostruzzjoni iżda jaħdem bħala technician tal-air conditioners. Wara r-risposta ta' Robert Abela fil-Parlament, il-familja ta' John Paul Sofia tinsab bla kliem fil-waqt li esprimit diżappunt kbir għall-aġir tal-Prim Ministru. Fl-aħħar ġimgħathom John Paul Sofia qalet li tinsab qalba maqsuma bil-mewt ta' bina, speċjalment meta għadha lanqas bistaf għalfejn bina kien imsejjaħ għax-xogħol, hija kienet saħqet li ma jistax ikun li bina tilef ħajtu għal xejn. Il-qraba sostnew li se jagħmlu minn kollox sabiex issir ġustizzja ma' John Paul Sofia niħalla din id-dinja kmieni wisq. Ftit tal-ġimgħat ilu Net News kien saqsa lill-Ministru Byron Camilleri x'qed jiġri sabiex jiġi żgurat li min huwa responsabbli ma jaħrabx mill-pajjiż. Bil-Ministru ma jagħti l-ebda indikazzjoni l-arresti se jsiru mill-aktar fis għar li jittama l-investigazzjonijiet ikunu konklużi.